Id-deċiżjoni tiegħek biex tirriżenja kienet ġejja minn għandek jew forsi kien hemm forsi oħra nies oħra li forsi għamlulek dak is-suġġeriment? Nista' nseraħlek rasek illi jiena seren ħafna deċiżjonijiet dejjem ħadthom jiena ħadthom fl-aħjar interess tiegħi minkejja dak li kif kien ipinġi ħadd ieħor u bqajt noħodhom u ħadd anke din id-deċiżjoni bl-akbar serenità waħdi fl-aħjar interess kif diġà qedtlek tal-partit tal-pajjiż però wkoll b'dinjità sieħa lejn nifsi u lejn il-familja tiegħi. Kontra dak li Bernard Grech iddikjara mal-ġurnalisti quddiem id-dar ċentrali 3:00 ftit wara li fuq it-televiżjoni tiegħu ħabbar li kien irriżenja mill-kap tal-Partit Nazzjonalista, il-pjan biex jitneħa minn postu kien ilu sew jinħema mill-estremisti li ma kinux kuntenti bit-tmexxija diżastruża tiegħu. Anke jekk fl-aħħar żminijiet l-ispekulazzjonijiet fil-medja kienu ħafna u llum ġew konfermati mid-deċiżjoni li ħadd Grech innifsu, pjan ta' konġura kien ilu mfassal u beda jitwettaq mill-inqas minn qabel l-aħħar elezzjonijiet tal-Kunsilli u tal-Parlament Ewropew fil-bidu tas-sena li għaddiet. Dak iż-żmien One News kien żvela f'intervista ma' persuna li kien ilu jimmili ta' 20 ta' snin fil-Partit Nazzjonalista li ras Bernard Grech kienet ilha mitluba fuq platt. James Kauki, ex-Kunsillier Nazzjonalista fil-lokalità ta' Bormla, kien qal lil One News kif kien irċieva telefonata minn uffiċjaloli fil-Partit Nazzjonalista biex ikun parteċipi f'tali konġura. Min kelmu qallu li meħud kont ta' sitwazzjoni diżastruża fit-tmexxija ma kienx hemm alternattivi ħlief li jibdlu lil Grech. Meta rifjuta li jkun parti minn dan il-pjan, simili għal dak li warrab l-ex kap Adrian Delija, Kauki spiċċa ma ġiex approvat bħala kandidat għall elezzjoni tal-Kunsill ta' Bormla. Mal-mikrofonu tagħna Kauki kien elenka l-avvenimenti li waslu biex ismu qatt ma tressaq lill-Kummissjoni Elettorali bħala kandidat uffiċjali wara li kien reġa' wara l-intenzjonijiet tiegħu li jkontesta b'mod formali ma' Segretarju Ġenerali ta' dak iż-żmien Michael Piccinino. Sa dak il-ħin kont għadni ma nafx se jolqotnien, jiġifieri tħalt bejn il-basla u qoxrita mingħajr ma nafx hekk ta' qed li hekk. Tkellimna b'dan mod, però tajtlu mill-ewwel barra. Tlusma jiena qatt ma tħalt fihom dal-affarijiet laqqas meta kien hemm ta' Delija, emmint fil-bidla li votajt il-Delija, u emmint ukoll flex boss tiegħi meta ġejna għal x'ismu għal Dr. Bernard Grech. Emmint li kelli ndawwar idejja għal Dr. Bernard Grech, u sar Dr. Bernard Grech. Kauki li kien anke persuna ta' fiduċja ta' Lawrence Gonzi meta kien Ministru għall-Politika Soċjali u anke bħala Prim Ministru kien ilu ġib l-akbar appoġġ għall-Partit Nazzjonalista f'din il-fortizza laburista sa minn dunħol u l-Kunsilli Lokali 32 sena ilu. Minkejja dan in-nuqqas ta' approvazzjoni tiegħu bħala kandidat nazzjonalista wassal biex għall-ewwel darba l-PN ma jleġġa lil ħadd fuq Bormla u l-Kunsill illum huma magħmul minn 5 rappreżentanti tal-Partit Laburista. Sa tant fl-aħħar ħin fuq il-medja soċjali, l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi wkoll ikkonferma li wara r-riżenja ta' Grech kien hemm biss rid moħbija u l-perseveranza tal-estremisti tal-establishment.